Fis-seduta parlamentari tal-4 filgħaxija, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat elenka qatt ta' proposti li lan tagħhom huwa li waslu għal soċjetà aktar progressiva fl-Ewropa. Ewlenin fosthom bidla fl-età tal-votanti. Nemmen li l-ewwel pass għandu jkun li l-età tal-vot titbaxxa fil-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali biex imbagħad nieħdu kont tas-sitwazzjoni minn hemm. B'reazzjoni għal din il-proposta l-professur Godfrey Pirotta għalek. Dan huwa attentat biex wieħed ukoll jistudja x'jista' jkun il-futur tal-partiċipazzjoni u kif neleġġu il-konsilera tagħna llum u forsi wkoll għadha pitada il-membri parlamentari tagħna. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li jinħatar kummissarju parlamentari għall-standards biex jara li x-xogħol u l-interessi finanzjarji kollha tal-membri parlamentari ikunu ddikjarati. Dwar dan, il-professur Pirotta għalek. Għandu jkun hemm xi forma ta' sistema li tassess l-standards. Ma jistax ikun l-Prim Ministru jgħidu meta nkisret l-etika, il-kodiċ ta' etika jew le. Għandu jkun hemm xi ħadd li fidejh jaqgħu dawn l-affarijiet. Il-kap tal-Oppożizzjoni jippropona wkoll li ministri li huma politikament responsabbli minn kwistjonijiet jew entitajiet li jiġu diskussi fil-PAC għandhom iċeddu posthom. Qal li għandu jiġi introdott kumitat parlamentari ġdid dak għall-affarijiet ekonomiċi u monetarji fejn il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali jipparteċipa fih. Fl-indirizz tiegħu Joseph Muscat irrefera wkoll għall parteċipazzjoni tan-nisa fil-Parlament Malti u kif pajjiżna huwa l-iktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li huwa nieqes min-nisa f'din l-istituzzjoni.